Jien nappartieni. Dan huwa l-isem ta' kors li jgħin persuni ta' nazzjonalità barranija minn kull qasam tal-ħajja sabiex isibu saqajhom fi xtutna u bil-ħiliet tagħhom jintegraw aħjar fis-soċjetà Maltija. Dan il-kurs huwa mtella mid-Direttorat ta' Drittijiet tal-Bniedem flimkien mal-Università ta' Malta u l-Emkast. Fil-preżenza tas-Segretarju Parlamentari għall-Ugwaljanza u r-Riformi Rozien Kutajjar ġew ippreżentati ċertifikati lil 150 persuna li temmew b'suċċess dan il-kors. Rozien Kutajjar sostniet li t-tagħlim li rċivew dawn l-individwi se jissarraf kontribuzzjiwi lis-soċjetà u lill-ekonomija ta' pajjiżna. Tajna rikonoxximent lil madwar 150 barrani minn kull qasam tal-ħajja li temmew b'suċċess il-kors edukattiv I Belong. Kors li jagħti taħriġ dwar il-lingwa u l-kultura Maltija li hija xi ħaġa ferm importanti sabiex il-barrani ikollu esperjenza pożittiva f'pajjiżna, ikun jista' jikkomunika aħjar magħna l-Maltin u jifhem ukoll it-tradizzjonijiet u drawwiet tagħna l-Maltin. Rozien Kutajjar fakret li l-Gvern qed jaħdem bisħieħ biex id-drittijiet tal-bniedem ikunu protetti bil-liġi u fil-prattika.